In-netwerk ta' soċjetà ċivili jappella lill kunsill Lokali tal-Belt Valletta biex jirrikonoxxi l-Mafkar ta' Daphne Caruana Galizia. Uħud mill-kunsillieri Laburisti tal-Belt Valletta se jkunu qed irresqu mozzjoni li se tkun qed tipproponi li jitneħħa l-Mafkar iddedikat lill-ġurnalista assassinata. In-netwerk ma jaqbilx u qed jopponi din il-mozzjoni u kif qed tiġi indirizzata s-sitwazzjoni. Il-Mafkar twaqqaf minn nies għan nies u qiegħed hemm biex ifakkar lill-pubbliku dwar l-assassinju brutali tal-ġurnalista investigattiva Daphne Caruana Galizia. Fi sqarrija n-netwerk qal li qiegħed fil-proċess li japplika formalment biex itwaqqaf Mafkar għal Caruana Galizia f'din il-pjazza biex bekk isellem il-memorja tal-ġurnalista, ifakkar xogħla u jkun simbolu li l-poplu għadu qed jistenna ġustizzja. Il-Mafkar ġdid se jkun crowdfunded biex bekk jibqa' tan-nies u għan-nies. Sadattant iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Valletta 2018, Micallef, ħabbar li se jopponi dawn il-pjani għal Mafkar permanenti fġieħ il-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. F'post fuq Facebook, Micallef qal li se jopponi dawn il-pjani kemm bħala ċermen ta' Valletta 2018 kif ukoll fuq bażi personali dak li se jaħlu bħala disprezz lejn monumenti storiċi bħal dak tal-assedju kbir. L-eks-segretarju ġenerali tal-Partit Laburista qal li dak li hu propost mhux aċċettabbli għal 1000 raġuni u ħeġġeġ lill-awtoritajiet biex jużaw is-sens komun. Qal ukoll li wasal iż-żmien li din l-art ħelwa titkellem hi wkoll għax ilha żejjed sikta fuq dan il-każ.